Mill-budget 2015 li se jinqara nhar it-tnejn fil-Parlament, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tistenna l-verità u l-onestà, tistenna li l-Gvern juri li kapaċi joħloq il-ġid u li l-ġid li jgħid li qed joħloq iqasmu b'mod ġust. Dan kien kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil waqt intervista li kellu u li xandret fuq Radio 101. Mistoqsi mill-kap tat-taqsima tal-aħbarijiet ta' Net Television fejn Demikoli x'inhuma l-isfidi tal-pajjiż li l-Gvern għandu jindirizza, Simon Busuttil iwieġeb. L-importazzjoni u l-esportazzjoni niżlet kemm ilu fil-Gvern il-Partit Laburista. Dak li jipproduċu il-fabbriki naqas, is-sales tal-ħwienet naqas ukoll. Id-dejn tal-pajjiż żdied. Gvern Laburista daħħal 4,400 persuna jaħdmu għal-Gvern f'16 xahar. Dwar dan Simon Busuttil staqsa. Kieku ma daħħalx dawn in-nies kollha mal-Gvern, kieku ir-rata tal-qatt qiegħda fil-livelli li qiegħda llum jew ola. Kull gvern jaf idaħħal in-nies miegħu, imma li l-gvern joħloq klima ekonomika biex il-privat, is-settur privat li joħloq il-jobs vera produttivi idaħħal in-nies miegħu, pagi tagħhom, l-ispiża tagħhom ħirġa mit-taxxi tagħna. Simon Busuttil kien mistoqsi wkoll għaliex il-kritika tal-Oppożizzjoni għat 58 ċenteżmu li l-Gvern se jagħti għall-oli tal-ħajja. Il-58 cents, apparti l-ipokresija tal-Partit Laburista, mhijiex biżżejjed biex in-nies il-kwalità tal-ħajja tagħhom timxi il qudiem. Dan ma jfissirx il-mekkaniżmu li jstabbilixxi l-oli tal-ħajja jrid jinbidel, imma l-Gvern irid jara kif se jagħmel tajjeb u jqassam il-ġid li qed jgħid li qed joħloq, kompla jispjega Simon Busuttil li waqt l-intervista għamel referenza wkoll għall prezz tal-fuel. Huwa fatt li lesta jew mhux lesta l-Power Station li wieħed Joseph Muscat, il-kontijiet tal-enerġija għan-negozji se jorħsu. Iżda Simon Busuttil jgħid li din l-ikbar wiegħda tal-Partit Laburista għandha verament tkun sostenibbli u mhux titwettaq bħala pika. Il-Prim Ministru il-kariga tiegħu hija mibnija fuq gidba għalhekk tittoqgħod attent għal kull ħaġa illi jgħid. Iżda fuq kollox reġa' saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-budget ta' nhar it-tnejn għandu jkun budget onest. Amy Borch, Net News.